Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Bħalissa l-awtoritajiet Maltin fosthom l-awtorità ċentrali qed jinvestigaw u jaħdmu fuq każ taħtif ta' tifla ta' sena mill-ġenituri tagħha huma Svediżi. Kif spjegat il-kap eżekuttiv għall-Awtorità tal-Standards u l-Ħarsien Soċjali Ruth Xiberras, il-koppja ħarbu minn pajjiżhom lejn Malta bit-tifla li minħabba raġunijiet li jistgħu jkunu vari kienet taħt il-protezzjoni tal-awtoritajiet Svediżi. Dan il-każ jitratta tarbija ta' sena li l-ġenituri tagħha ħarbu biha mill-Iżvezja u l-awtoritajiet tal-Iżvezja allertjaw il-Pulizija Maltija fejn qalula li din it-tarbija hija taħt il-protezzjoni tas-servizzi tat-tfal tal-Iżvezja u għaldaqstant il-Pulizija flimkien mat-taqsima tal-minorenni tat-tfal tal-FSWS waqfu u ħadu it-tarbija li qiegħda taħt il-kura tal-awtoritajiet Maltin u tinsab tajba. L-awtoritajiet Maltin minnu fih skattaw proċessi biex it-tarbija tasal qawwija u sħiħa għand l-awtoritajiet Svediżi. Aħna issa nibdew il-ħidma tagħna wkoll mal-Central Authority tal-Iżvezja u anke mat-taqsima l-ħarsien tal-Iżvezja biex bekk naraw li huma jkunu rashom mistrieħa li t-tarbija tinsab tajba kif ukoll jibda il-proċess mal-qrati biex it-tarbija tmur lura anke għand l-awtoritajiet tal-Iżvezja peress li hija taħt il-kura tagħhom. Ruth Xiberras spjegat li dan il-każ mhuwiex iżolat jew rari hekk kif l-awtoritajiet jiltaqgħu ma' każi simili. U mhumiex rari daqskemm wieħed jaħseb minħabba li inti għandek koppji li ġieli jisseparaw jkunu joqogħdu f'pajjiżi differenti, allura wieħed mill-partijiet jew l-om jew l-missier ġieli jieħu t-tifel il-pajjiż tiegħu ma jkun hemm ordni tal-qorti biex ma jitlaqx minn dak il-pajjiż, allura tibda il-ħidma biex dik it-tifel jew tifla jiġru lura.